Il-Ministru Byron Camilleri ma jridx ikkundanna l-attakki li twettaq mill-Iżraeljani dan hekk kif is-sija bikrin ta' 2 ta' Mejju bastiment bl-isem ta' Conscience tal-Freedom Flotilla Coalition kien attakkat minn drones waqt li kien fi triqtu lejn Iżrael. L-attakk twettaq ftit il-barra mill-Libra Maltin bl-ajruplan Iżraeljan itir fil-viċinanzi ta' pajjiżna. F'kollegament telefoniku waqt il-programm ta' Andrew Azzoppardi fuq l-RTK, il-Ministru Byron Camilleri insista li hu jista' jitkellem biss fuq fatti u li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Mistoqsi minn Azzoppardi kundanna l-attakk Camilleri qatt lura. Però tikkundannaw dak li għamlu l-Iżrael? Jiena nitkellem fuq fatti dejjem Andrew. Jiġifieri jiena l-obbligu tiegħi bħala Ministru tal-Gvern huwa li nara l-investigazzjonijiet kollha jsiru. Il-bieraħ kif diġà tkellimt ma' media oħra. Hemm investigazzjonijiet li qed isiru fosthom il-Maritime Security Committee li ltaqa' l-bieraħ għal darba darbtejn wet jagħmel l-investigazzjonijiet tiegħu. Meta mbagħad pajjiżna ikollu kwalunkwe fatt li ikun fidejh ikun jista' jitkellem mod aħjar. Però l-fatt li kien hemm ajruplan ħuf tal-militar Iżraeli tal-Iżrael ma naħsibx li ġew hawnhekk biex jippruvaw l-ajruplan, ġifieri il-konnessjoni jidher li qed hemmhekk u xekk. Jiena differenti minnek l-obbligu tiegħi bħala Ministru huwa dejjem illi nitkellem biss fuq fatti. Fil-waqt li brabta ma' sentenza tal-Qorti Ewropea li kundannat l-iskema tal-beħ tal-passaporti tal-Gvern bħala illegali, il-Ministru Camilleri insista li l-Gvern se jkun qiegħed jirrispetta d-deċiżjoni tal-Qorti u kemm ħtiġijiet li jinbidlu l-affarijiet jinbidlu. Camilleri saħaq li pajjiżna akkwista miljuni kbar ta' euro minn din is-sistema għalkemm xorta waħda qed titqis bħala legali u faħħar li l-kull minn akkwista tali passaport. Iżda fl-aħħar ġimgħa il-Financial Times irrapportat kif numru ta' persuni minn Russja bħal negozjant Albert Avdoljan intlaqtu minn sanzjonijiet Ewropej brabta mal-gwerra fil-vant tal-Ewropa madankollu u, flimkien ma' oħrajn, jistgħu xorta waħda jitlu fl-Ewropa minħabba li xtraw iċ-ċittadinanza Maltija. F'intervent separat ix-Shadow Minister Darren Karabot sostna li bħala Partit Nazzjonalista qed jinsistu fuq miżuri short term u fit-tul u għas-saħaq li għalissa għandha tiġi sospiża sakemm issir ir-riforma iżda insista li huwa ċar li l-Gvern ma kienx matur għaliex wieħed jippretendi li l-Gvern kien lest jilqa' għal kull eventwalità. Aħna li qegħdin niltistuqu timeline ġifieri li jkollna direzzjoni ċara li jisma' ta' ġimagħtejn tliet ġimgħat oħra ser jitressa abbozz. Jiena nippretendi li bħalma inti jkollok u kulħadd jista' jifhem għadi meta inti tmur il-qorti qatt ma tista' toħroġ tgħid se tirbaħ sur. Trid dejjem taħseb fl-eventwalità ta' wara li kieku verament kellna gvern organizzat u matur. Seta' jilqa' għal kull eventwalità jgħid isma' jekk ħanirbaħ tajjeb nibqa' sejjer. Jekk ser nitlef, ikun hemm miżuri li ser jittieħdu immedjatament sabiex tirremedja s-sitwazzjoni. Di ma ġrax. Darren Karabot tem jgħid illi l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hija waħda ċara, rabta ġenwina u leali mal-pajjiż. Il-pożizzjoni tal-pajjiż hija li jekk persuna se tieħu dan il-privileġġ irid ikollok prova ta' investiment serju f'Malta.